Imweda u mwettqa, dan kien il-messaġġ ewlieni waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mid-deputat mexxej Daniel Micallef u mid-deputat Laburista Cressida Galea. Il-konferenza saret propju hekk kif għaddew l-ewwel 100 jum ta' Gvern Laburista ġdid ta' tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela. Daniel Micallef qal li r-riformi li saru f'dawn l-ewwel 100 jum huma kisbiet ta' pajjiż sħiħ u elenka numru ta' riformi fosthom dik dwar liġi aktar b'saħħitha tal-IVF. Din kienet weda ewlenija fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta flimkien li permezz tagħha aktar persuni se jkunu jistgħu jsiru ġenituri. Id-deputat mexxej Laburista nota d-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista dwar din ir-riforma hekk kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tinsab maqsuma dwarha. Sal-lum stess għandna oppożizzjoni mifruda fuq dan is-suġġett. Oppożizzjoni li aktar moħħa biex tiġġieled magħha nnifisha milli tiffoka fuq kif ħantejbu l-ħajja tan-nies. Dan mill-istess partit li sa 100 jum ilu kien qiegħed iwiegħed li joffri trattament lil koppji Maltin u Għawċin u llum maqsum fuq l-istess tema. Aħseb wara kieku ngħata l-fiduċja kemm kien ħajwettaq propju din il-weda. Weda oħra li semma Daniel Micallef hija dik li l-artijiet fiż-żonqor u art f'Bormla li kellha tinbena mill-American University of Malta jingħataw lura lin-nies filwaqt li Smart City se tibqa' tingħata l-ħajja u ssir waħda mid-destinazzjonijiet ewlenin f'pajjiżna. U semma wkoll li riforma oħra hija rigward il-liġi li titratta l-femiċidju fil-kodiċi kriminali. Minnaħa tagħha d-deputat Cressida Galea spjegat kif quddiem realtajiet u sfidi internazzjonali il-Gvern mhux talli ma dawwarx wiċċu talli indirizzhom u ħal passi dwarhom. Fakret ukoll li f'dan iż-żmien Malta tneħħiet mill-lista l-griża tal-FATF. Proċess li minn sfida l-Gvern dawru fi prova oħra ta' kemm pajjiżna huwa ġurisdizzjoni serja. Amministrazzjoni li qed tkompli timmodernizza l-pajjiż mhux biss fil-qasam tal-governanza tajba iżda wkoll fil-ħidma tal-istituzzjonijiet u fl-istess ħin komplejna niksbu aktar riżultati li ksibnihom għaliex fl-ebda ħin maqtajna l-fiduċja f'pajjiżna. Deputat Galea semmiet kif il-mandat ġdid u b'saħħtu li ngħata mill-elettorat f'Marzu li għadda se jkompli jixpruna l-Gvern biex pajjiżna jkompli miexi il-qudiem biex minn sfidi joffri opportunitajiet. Intat id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Micallef innotaw wkoll kif dawn il-100 jum anki l-Partit Laburista baqa' jiġġedded permezz tal-laqat li saru mad-delegati.